L-om mhux bil-fors persuna li tkun weldet b'mod naturali. L-om hija dik il-mara li toss, tħobb u tieħu ħsieb lil dawk fdati lilha. Om tista' tkun dik il-mara li qatt ma weldet imma li qed trabbi u li tħadd ieħor daqs li kieku huma tagħha, l-istess bħalma om naturali toss li tarbija ġdida tagħha. Għal-Yvette Farrugia ċertament jum l-om ta' din is-sena se jkun wieħed differenti. Iġkejken Vikram li twilet l-Indja bil-kemm għadu għala 15 il-jum magħha. Għalkemm dak kollu li qed jesperjenza f'Malta huwa kollu ġdid għalih, diġà qed jidra il-ħajja tal-familja Maltija. Iltqajna mal-koppja Farrugia fil-bandli tal-Magħluq f'Marsa Xlok fejn Vikram qatt għandu 3 snin u 8 xhur u ma rakkuntawna li kien fis-26 ta' April li għadda li ltaqgħu ma' Vikram għall-ewwel darba wiċċ imwiċċ għax sa dakinhar kienu rawh biss permezz ta' filmati diretti fuq l-internet. Kienu ilhom aktar minn 5 snin jistennew li l-ħolma li jkollhom wild issir realtà. F'Diċembru 2021 Vikram ġie ddikjarat bħala li huwa l-wild adattat għal koppja Farrugia. U ma stqarrew magħna li wara ħafna qtieħ il-qalb ingħataw l-istorja medika tiegħu flimkien ma' rapport sħiħ li jiffoka wkoll fuq aspetti oħrajn bħall aspett psikoloġiku u anke l-imġieba. Fl-Indja Vikram kien jgħix f'orfinatrofju ta' 70 tifel u tifla. Bħala l-ġenituri ġodda tiegħu Bossa u bimħabba Yvette u Joseph qed iħadnu lil binhom fil-familja ġdida tiegħu. Yvette qasmet magħna ħsibijietha dwar ir-responsabiltajiet ġodda li issa għandha bil-miċċja ta' Vikram. Inħossni b'responsabiltajiet illi qabel ma kellix u sa 3 ġimgħat ilu. Imma min hemm l-ebda tgergir minn qed ngħidha. Jiġifieri happy ħafna illi għandi da responsabiltajiet għalkemm fil-passat ħadd ħsieb ħafna kreaturi u kienu wkoll totalment dipendenti fuqi. Bħal qed nirreferi għal klip ta' Tesa Safar, issa għandi kreatura oħra illi hija totalment ma tistax toħroġ mid-dar u tħalliha rieqda waħedha pereżempju. Issa mmur fejn immur, morru fejn morru jew jien raġel irridu jew nkunu miegħu jew nġorruh magħna. Min-naħa tiegħu Joseph għandu messaġġ jgħaddi lil dawk li qegħdin fit-triq biex jadottaw jew jiffosterjaw, messaġġ skiet biex ma jaqtgħux qalbhom. ħadd ibbondja mattik għaliex hawn min jgħidlek speċi se nħobbu daqshekk it-tifel tiegħi iva. Inti se tkun wellidtu xorta, f'qalbek, sewwa, hemm dak ix-xhur kollha ġieli jitwal minn 9 xhur fil-fatt tistenna u se tipprepara lih u se ssir tħobbu daqs li kieku twieled mod naturali sewwa. Aħna mill-ewwel ibbondjani miegħu kif qed tara qasilna ġimagħtejn, qasiret nemmen kif diġà qed jitkellem qed juża kliem bil-Malti tifel qas jessu no ma kien jgħidha. Laqqas mhux iva u le, qas jessu no ma kien jgħidha. Ġifieri inħajjarhom sewwa u ma jagħmlux kif naqbad ngħid, ma jibżawx għax kif issib il-kuraġġ tagħmel mirakli. Aħna nammetti li konna xi ftit taf kif ansjużi kollok dubi u issib support system ikbar milli taħseb. Malta għataw il-kunċett tal-familja, nies huma ħafna iżjed ġifieri caring milli ngħidu aħna ngergru fuqna nfusna kultant il-Maltin. U ninsew kemm il-qalb Maltija kbira mmess. L-om ġdida tkellmet magħna dwar l-istenni għal Vikram li kultant ma kienx waħda faċli. Nirringrazzjaw kollox biex tajna nagħmlu wa kellna ħafna support kemm tal-familja u kemm tal-ħbieb, ħbieb tal-qalb u ħbieb ta' veru, għax anki sempliċement biex morna lih ridna min jgħinna biex joqogħdilna hawn mal-kreaturi l-oħra li ħallejna d-dar. Ħallejna parti mill-familja biex morna ġibna parti mill-familja oħra. F'dan il-jum iddedikat lil-om li sbaħ xewqat imorru mhux biss għal dawk li weldu b'mod naturali, imma wkoll għal dawk in-nisa li qatt ma weldu iżda li tirabbu tfal adottati jew fosterjati daqs li kieku kienu wliedhom naturali.